Merħba, u nilqawkom għal dan l-ewwel podcast tagħna li jismu Imbierek min jisma' fejn flimkien ħan iddiskutu mal-mistiedna tagħna il-ħajja Kristjana kif ukoll il-Kristjaneżmu. Jien Grek bħala preżentatur kif ukoll illum għandna bħala mistiednin il-Pastor Paul Mizzi u l-Joseph Farrugia. Joseph, ħanibda bik illum. Podcast taħdidiet, programmi fuq ir-radju, television, hemm bil-gżuz. Għaliex ħassejtu dan il-bżonn illi tagħmluh dan il-podcast? L-għunettin huwa pjaċir tiegħi u naħseb anke ta' Paul illi nipparteċipaw. Ringrazzjakom li ġejtu. F'da l-podcast u f-sensiela ta' podcast li ħanamlu hija xi ħaġa li intrapriża ġdida u kontenti li ħanibdew. Jalla l-kelma tal-la nagħmlu għablajnu Natalla. Eżatt. Għaliex podcast ieħor. Milux kont qed nara intervista ta' wieħed illi kien ħajftaħ restorant. U waħda mill-mistoqsijiet li għamlulu, restorant bil-gżuz, speċi ta' kull fejn tħares restorant, għalfejn tiftaħ restorant ieħor. U ovvja, għallhom ħafna affarijiet, però fost l-affarijiet li għallhom vera, restorants kollha jagħmlu l-ikel, għallhom anke restorant tiegħi ħansajjar u ħanoffrilhom l-ikel. Għallhom però restorant tiegħi ħajkun differenti u ħajkun speċjali. Ġifieri u naħseb aħna l-idea li għandna wkoll li vera u ħafna podcast, ħafna messaġġi, ħafna ilħna, imma x-xewqa tagħna u l-pjan tagħna huwa li dal-podcast ikun partikolari. Il-messaġġ li ħanwasslu huwa messaġġ uniku ħanajtek speċjali biex qed ngħidu b'xi sens ta' kburija jew aħna. Ovvjament. Speċjali mhux aħna li speċjali, imma naħseb jien dak li ħanajdu għaliex wara kollox huwa mibni kollu kemmu fuq l-iskrittura imqazza dak li jagħmel id-differenza minn dal-podcast forsi għal affarijiet podcast oħra li naraw u nisimgħu. Ekku. Mela tistgħu tgħidulna ftit fuqkom infuskom minn intom x'tagħmlu eżattament, x'ħobb stieklu ħanuża kelma biex nxebbaħ. Ħanibda jien. Mela ibda. Laħam nippreferi minn ħorrek. Mela darbuħna nġiblek. Jiena Joseph Farrugia, miżewweġ, għandna 3 tfal, xogħli huwa dispensing optician, ġifieri, għandi ġixfunet tan-nuċċalijiet, u ovvjament impenjat ħafna fil-Knisja Evanġelika Trinità, parti li nagħmel xogħol ta' traduzzjoni u kon nippubblikaw kodba Kristjani bil-Malti, imma mainly wkoll ir-rwol tiegħi huwa bħala melder bħala għalliem fil-Knisja Evanġelika Trinità. Paul? Jiena saftitilu kont nagħllem l-arti fil-fiskel tal-Gvern. Alright. Issa pensjonant. Allura nista' aktar nikkonċentra fuq Ministeru tal-Kelma. Attwalment jiena konvertejt 20 sena. Meta kienaw l-taqajt ma' 3 barranin u kelmuni dwar l-Evanġellu l-ewwel darba, speċi għanqlu l-interess u tawni ktieb Why Bother with Jesus ta' Michael Green rajtu u laqatni immensament. Kien it-trigger. Eżattament. Speċjalment il-sentenza li kitbuli bil-bajru fuq il-paġna ta' quddiem. Jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza Ġesu. Ġwanni 10 vers 10. Ekku. Li għasab jien kienet l-għadba għal biex jiena nibda l-mixja kristjana tiegħi mal-Salvatur Aziz tagħna. Ftit snin wara bdejt nagħllem kongregazzjoni żgħira u matul is-snin bqajt f'din il-vija nagħllem nippriedka il-Bibja Mqazza, anke nikteb kodba illi per esempio, wieħed minnhom nixtiequ naraw il-Ġesu huwa studju introduttorju għal kull ktieb tat-Testament Ġdid. Biex bekk ngħinu lill-aħwa lin-nies li huma mqanqalin fil-kuxjenza tagħhom biex ikomplu fil-modija tal-Evanġelju. Jiena biżżewweġ lil Michelle għandna 2 tfal illum kibru. U huwa l-pjaċir u l-ferħ tagħna illi nserv li Ġesu b'dan il-mod modest imma appuntu skont l-abilità li jagħtik il-mulej inti tħaddim għall-glorja tiegħu. Eżatt bħala disciplar. Il-podcast huwa evanġeliku. Xi tfisser din il-kelma? Evanġeliku huwa terminu li jintuża għal nies li jemnu l-Evanġelju, jħobbuh, jiprattikawh u xandruh ma' ħaddieħor. Jiġu jaqsmuh ma' ħaddieħor, dak li aħna rċevejna b'xejn. Spontanjament irridu nagħtuh ukoll b'xejn lil ħaddieħor.
Ġifieri l-Evanġelju huwa ħanejdok il-fus tal-rivelazzjoni kollha tal-Alla. Il-Bibbja hija ktieb enormi, għandek kollezzjoni ta' 66 ktieb, però il-depożitu imprezzabbli illi hemm fil-Bibbja huwa l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri kif Alla iħabbibna miegħu permezz ta' ibnu stess. Matul l-żminijiet evanġeliku ġifieri tirreferi għal nies tipo tagħna illi il-fidi tagħna nibbażawha biss fuq l-iskrittura, il-sola skriptura tfisser illi l-twemmin tagħna u l-prattika tagħna neħduha mill-iskrittura, l-iskrittura kollha u xejn li fl-iskrittura. Nippruvaw nkunu konsistenti għal dan il-prinċipju li Ġesu mhux biss ħaddan imma wkoll ipproponih u għalmu. Difatti tiftakar meta darba ċanfa l-Farizej tal-li mal-kelma tal-Alla żiedu tradizzjoni tagħhom. Dik xi ħaġa li aħna nippruvaw ma nagħmluhiex. Konxi ħafna tagħha il għaliex nemnu illi l-fidi tagħna tkun awtentika u toġob il-Alla meta hija l-responsorjal tagħna għar-rivelazzjoni tiegħu. Alla kellimna jien kif ħawieġeb billi nilqa u nemmen kull ma qal, mhux nagħżel li joġobni, nemmen kull ma qal u nfittex li nsarfu f'ħajja qaddisa u ġusta qudiemu. Sewa ġifieri ħajkun ir-referenza l pedament assolut il-kelma tal-Alla. Il-Evanġeliċi llum hija ħanejdu hekk tikketta dari kienu jsejħuna protestanti ġifieri. Sowa. All right. Allura, intom protestanti mellek ħanajdu semmej din il-kelma. Kif tiddefinixxi aħjar? Storikament meta ngħidu protestanti qegħdin nirreferu għal ġara fis-seklu 16. L-istorja ħafna semmija jafuha. Il-riforma tant meħtieġa illi bdiet fil-Ġermanja infirxet imbagħad ma' diversi pajjiżi fl-Ewropa. Fejn diversi nies għaddejja Alla intebħu ovvjament mill-istudju tagħhom tal-iskrittura illi l-Knisja ta' dakinhar kienet ħanejdu hekk telqet twarbet mill-tagħlim pur apostoliku. Tajjeb aħna l-insara kollha nistqarru illi nemmnu fi knisja waħda qaddisa kattolika u apostolika. Ġifieri strettament jiena niddeskrivi nifsi bħala Kristjan kattoliku. Però mhux kattoliku Ruman. Dik it-tikketta mbagħad kattoliku Ruman bdiet tintuża storikament l-ewwel darba fis-seklu 16. Jekk missejjer żball kien l-Arċisqof Cranmer fit-Tra tiegħu lill-Papa illi uża l-ewwel darba storikament. Knisja Kattolika Rumana. Dik hija xi ħaġa distinta mill-Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika jekk taqra l-istorja mill-ewwel seklu żmien l-Apostli x'ġara u x'kienu jemmnu dawn in-nies fl-ewwel sekli. Dak li nemmen jiena. Minx qed ngħid illi kull ma ipproponew għal Santi Padri l-kittieba Kristjani tal-ewwel sekli naqbel kollox ma imma bażikament hemmhekk tawna ħanejdu kit-template ta' x'inhu Kristjan illi iħaddan l-iskrittura. Dawn in-nies, Santi Padri, kienu jitkellmu spiss dwar it-tradizzjoni, imma tradizzjoni apostolika. Tifhem ġaħna nemmnu fit-tradizzjonijiet, imbasta jkunu jaqblu mal-kelma tal-Alla. Ħanidu it-tilwima tagħna. Illum il-ġurnata f'għandek il-Protestanti bħala fera tal-Kristjaneżmu u l-Knisja Kattolika Rumana bħala fera oħra u l-Ortodossi wkoll. Tajjeb. Il-pożizzjoni teoloġika tagħna hija illi dak li ħanemmen irid ikun imsejjes, irid ikun ibbażat fuq il-kelma tal-Alla. Altrimenti nkun qed nibni fuq ir-ramel. Fl-istess sena tittra dal-argument tajjeb għax qed tagħmel distinzju daqsxejn fil-kelma Kattoliku u Evanġeliku f'dan il-każ ukoll. Allura intom it-tnejn biss se tkunu fuq dan il-podcast? Le, fil-fatt ħajkonna diversi persuni oħrajn. Diversi anka mistednin, ġifieri biex nippruvaw kemm jista' jkun minvarjaw u nagħtu kulur ukoll għal dal-podcast lele, assolutament. Ħafna drabi nkun hemm aħna, ma jkun hemm ukoll kelliema mu mistednin differenti. Sewwa wis. Allura beħsiebkom toqgħodu tikkritikaw reliġjonijiet oħra naf li forsi domanda daqsxejn dan imma tajjeb illi s-semmija tagħna jkunu jafu.
u x'ħan nikkritikaw jew le. Mela, l-ewwel net l-idea li tikkritika ħafna drabi ħafna jaħsbu negattiv, tattakka. Sewwa mhix hekk il-punt. Bil-fors ħad tikkritika għax inti barra milli inti titgħallem il-verità trid ukoll tikxef l-errur. Jiġifieri aħna ma nsibux problema billi fejn hu tajjeb ngħidu tajjeb, fejn mhux tajjeb nikxfu l-errur. Però nenfasizza ħaġa li l-attitudnijiet jagħmlu differenza. Ġifieri aħna assolutament bl-ebda mod ma aħna attakkaw kif ġieli naraw anka ngħidu bl-ispjaċir ċertu evanġeliċi jattakkaw b'dik ir-rabja bera ħirġa minn ħalqa ta' tajjiet li twaqqaċċajt ir-redikola. Aħna ħanalmu dak li l-Iskrittura tgħallem u l-Iskrittura tgħallem kemm affarijiet veri u kemm tikxef affarijiet li mhux veri. Li mhumiex ġej minn għallem huma vvintati. U dak huwa d-dover tagħna wkoll aħna nagħmluh bl-aħjar mod u bl-Ispiritu ta' Kristu. Għax wara kollox l-attitudni l-Ispiritu ta' Kristu jrid ikun li jmexxina u ċertament li qatt Kristu majjar f'dak is-sens negattiv jew ikkritika b'dak is-sens negattiv għalkemm kif nafu kixef l-errur kemm il-darba u kull fejraħ. Imma ċertament li żgur kien bi spiritu ta' mħabba ġenwina. Għanna l-podcast tagħna x'semmejni, imbierek mi jisma'. Isma' aħna l-semmija tagħna qegħdin ngħidulhom isimgħu aħarblu kollox kunu bħal Berjani. Il-Berjani lu rikmandhom faħarhom. Illa għaliex meta semmaw il-messaġġ mingħand l-Apostlu Pawlu eżaminaw dak kull ma qal fid-daw tal-Iskrittur biex jaraw dak li kien qed jgħaddilhom u wiex minnu jew le. Ġifieri l-Bibja tpoġġija bħala responsabilità ta' kull wieħed waħda minna illi nittestjaw l-ispirti, naraw miġej mingħand Alla jew le. Ġifieri li tagħlaq moħħok u tgħid le jiena twilid Kattoliku ħanibqa' Kattoliku. Qed tifhem, meta ltqajt ma' dawk il-barranin jiena kattilhom, qed tifhem. Għattormi twilid Kattoliku ħammut Kattoliku. Imma le, isma' għaliex dejjem hemm x'titgħallem. U il-problema f'pajjiżna hija li għandna poplu illi huwa ġeneralment biblikament ignorant. U ngħidha bir-rispett ma jafux fiha l-Iskrittura. U allura jekk inti m'għandekx ma jitqanqax fik dan l-interess biex tmur frasilajn, ad fontes, mur frasilajn, ħalli tisma' Alla nnifsu x'qed jgħidlek. Il-Bibja tiftihem. Il-Bibja tiftihem. Il-disgwit jinqala il għaliex maħabba l-bussija tar-ras, maħabba l-ignoranza tagħna, maħabba n-nuqqas ta' fidi tagħna. Imma għal min huwa tarjita tajba, l-Ispiritu Santu ċertament u definittivament jgħallimna biex nimxu fit-triq tal-verità li urina Ġesu Kristu. Sawa wisq. Fil-fatt meta kultant hija ħasra ġil nisma' ħajn ukoll illi jkwotaw vers jużawh u jħoġuh barra mill-kuntest. Mhux hekk. Kemm hija ħasra fil-fatt ikun ifisser xi ħaġa oħra, kemm importanti jkollna relazzjoni tajba mal-kelma t'Alla. Fil-fatt allura d-domanda li miss issa x'importanza tagħti lil Bibja mqazza allura? L-importanza lina assoluta. Qed tifhem aħna ma rridu nagħmlu xejn, ma rridu naqsmu xejn ħlif dak illi huwa preżentat ċar fil-kelma t'Alla. Għax wara kollox aħna m'għandniex qegħdin hawnhekk biex nippreżentaw l-idea tagħna, x'naħsbu aħna, x'nimmaġinaw aħna, x'nixtiequ aħna. Ma naqqas l-ebda dritt Alla ħares naslu f'dak il-punt aħna xogħolna huwa illi bl-għajnuna t'Alla ngħidu x'tgħallem l-Iskrittura u bil-mezzi li Alla tagħna wkoll niftħuha u nispjegaw mill-aħjar li nistgħu imma dejjem niċċaraw xemm fil-kelma mqazza. Ġifieri aħna diħa tkun il-bażi ta' dak kollu li ħanamlu. Jekk xi ħaġa mhix fl-Iskrittura, Alla ħanitkellmu fuqha, essaġġ, fimt? U għas ħanippruvaw nindagawha u nivvintaw teoriji dwarha. Ġifieri dik tkun il-linja gwida, ir-riga tagħna li ħammexxu u mhux ta' min ħajkun hawnhekk f'postna daw il-podcast li ġejjin. Isma'na l-idejat u l-ispekulazzjonijiet tagħna bnedmin ma jiswaw xejn. Huma opinjonijiet li varjaw illum tifhimek għadha tifhimek. Le, Ġesu qal. U ġara l-iżbali. Is-smewiet u l-art jgħaddu, imma kliem ma jgħaddix. Irridu nassiguraw li qegħdin nibnu ħajjitna fuq il-blata solida. Min jisma' kliemi u jagħmlu nxebbħu ma' raġel għaqli għal Ġesu
li jibni d-dar tiegħu fuq il-blat. Eżatt. Jiġi l-arar, l-irwiefen Eżatt. u dik id-dar tibqa' soda. Ġifieri il-Kristjan waqli biżejjed illi ifittex, jaqra u jifhem sewwa l-Iskrittura. Biex ikun jista' jgħixha. All right. Dik hija l-lan kollu tagħna. Nafu x'ħajja rikka u abbondanti qegħdin ingawdu preżentament fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu u nixtiequ l-ħadd ieħor illi huma wkoll jersqu mal-mejda biex jieklu mill-benna tal-kelma tal-Lux vera. Sewwa, allura minn dawn il-podcast li se jsiru, il-messaġġ tixtiequ tilħu iż-żgħażagħ, l-adulti, reliġjużi, sekolari. Il-kulħadd bażikament. Okay. Il-kull min għandu widnejn biex jisma' ħajsma'. Aħna l-bnedmin namlu ħafna distinzjonijiet u naqsmu f'kategoriji differenti għal Alla. Alla kif ħares lejna kollha dimbu u neqsim il-glorja tal-Alla. Li ġustifikhom xejn bil-grazzja tiegħu. Ġifi Alla qed iqisna f'baħar wieħed il-koll spiritualment falluti qudiemu. U allura qed jistedinna biex permezz ta' Ġesu Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib Alla jiġġustifikana, Alla jgħodna bħala ġusti, jiddikjarana ġustu qudiemu, jaffrilna d-nubietna u allura nibdew din il-ħajja ta' relazzjoni vitali u ġdida miegħu. Fil-fatt Paul semma kategoriji, għal-allem żewġ kategoriji, u żewġ kategoriji biss. Dawk li jisom bħala mitlufa li għadhom mejti fid-nubietom u dawk li huma salvati li Alla welidhom mill-ġdid. U jien naħseb illi l-suġġetti kollha ħantrattaw żgur ħajkunu jgħoddu għal wieħed u għall-ieħor. U daqqa għal-wieħed biss u mhux għall-ieħor daqqatni li huma. Turi l-istat tagħhom fejn qiegħed iż-żewġ kategoriji u allura f'da żewġ kategoriji dejjem għandek kwalinkwa età, kwalinkwa stat, m'hemmx differenzi. Fehmt id-differenza għal Alla li nsibuha fl-Iskritturi għadina. Fi kliem Ġwanni l-Apostlu fil-littra tiegħu jgħid min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben m'għandux il-ħajja. L-iskop tal-podcast huwa biex aħna inservu ta' biex ngħidwek messaġġiera ħalli nistiednu lin-nies biex jirrikorru għan Ġesu. Ila Ġesu huwa t-triq, il-verità u l-ħajja u ħadd ma jirnexxielu jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħu. U allura il-poplu m'għandux għandu bżonn. Għandu bżonn li jaraf l-eċċellenza u l-uniċità ta' Ġesu Kristu bħala l-medjatur tagħna bejna u Alla. Sewwa sikom ġifieri qed nagħtu direzzjoni anke għal dawn in-nies il-fejn verament għandhom jaqbdu. Bil-mod bil-paċenzja qed tifhem u brida tajba miż-żewġ naħat għandna ngħaddu l-qudiem mhux vera. Sewwa wis. Allura x'kien il-każ li għażiltu l-motto tal-podcast Imbierek min jisma'? Ovvjament ismieħ u xi ħaġa importantissimu aħna li jiena bnedmin kif nikkomunikaw anke kif niksbu l-informazzjoni. Fil-fatt John Bunyan li huwa l-awtur ta' ktieb famuż l-Avvanz tal-Pellegrin. Libtu armati. Publikat. Għandu allegorija oħra importanti li jisimha The Holy War. Il-gwerra qaddisa u fejdina bażikament jiddeskrivi r-ruħ il-bniedem men's soul bħala belt. Belt li hija maħkuma mix-xitan mill-għadu li mbagħad tiġi mirbuħa minn Ġesu. U dil-belt għandha 5 bibien minn fejn jista' jidħol joħroġ l-għadu, wieħed minnhom isejjaħlu ear gate. Ġifieri l-bieb minn hemm. Issa biħa li din ix-xadba u dan il-bieb ma jistax jiġi mirbuħ minn barra, ma jrid jinfetaħ minn ġewwa. U sakemm il-bniedem ikun għadu mitluf, l-assist tiegħu jismu s-sur preġudizzju. Ġifieri il-bniedem tiġi beħħa ħelwa. Il-bniedem dejjem għandu preġudizzju meta jiġi biex jisma' u aħna narfu l-importanza ta' smigħ. Għaliex irridu nisimgħu għall-kelma tal-Alla, irridu nisimgħu għall-verità. U kif nisimgħuha Alla jtina l-grazzja forsi biex ukoll dak is-sur preġudizzju jiftaħ. Ma jibqax daqshekk preġudikat jintrebaħ mill-ħafna preġudizzi li ġejjin mit-tradizzjonijiet u mit-trobbija u nirċievu l-verità. Għax wara kollox nemmen il-ħafna nies li jridu hija l-verità. U tifittxu l-verità.
U dik insibuha fl-iskrittura u wasluha bil-kelma inta tisma' lili u nisperaw illi min qed jisma' jirċievi dil-verità u għalhekk l-importanza u għażilna dan it-titlu. U min jismagħha ukoll japplika jkun imbierek. Ikun ħieni, ikun ferħana x'huma mberkin ukoll dawk li jsemgħu il-kelma u jobduha. Nisemmuha meħud mir-Rivelazzjoni kapitlu 1 vers 3. Imbierek min jisma' u imbierek min jaqra l-ktieb ta' din il-profezija ta' dan il-ktieb għax iż-żmien qrib. U fl-istess ktieb infatti għandna 7 darbiet jingħad illi min għandu id-dnejn ħajjisma' jgħid l-Ispirtu lil knejjes. U Ġesu meta priedka lil folol kemm il-darba kien jgħid min għandu id-dnejn ħajjisma'. Tifhem aħna mistiedna biex nisimgħu nilqgħu il-kelma talla għal ġid spirituali tagħna. Infatti anke meta Alla id-derriġa l-anġlu id-derriġa lil Kornelju, ċenturjun. Allu ibgħat f'ġoppant wieħed li jgħidulu Xmun għal Pietru. Li se jiġi għandek u xandarlek kliem li bih is-salva intu darek. Kemm huwa importanti li aħna nagħtu każ li aħna l-Evanġelu kif jaslinna ma nirċevux bħala kelma tal-bnedmin. Alla juża bnedmin dajfa bħalna. Sempliċi ġara ta' fuħar. Imma l-Evanġelu għal-qawwa talla għas-salvazzjoni għal kull min jemmen. Sew kun Lut, jew ġentili, irġiel, nisa, l-Evanġelu ċertament jgħod tal kulħadd. Sewa fil-fatt seket turi kemm verament ir-rivelazzjoni tal-kelma talla miġbura fil-kelma mqazza li ħallinna bħala wieħed. Kemm importanti. Allura, tistgħu tagħtuna ftit dettalji fuq il-podcast kemm se jdu, meta u fejn se jxandar dan? Bħala tul ewet ieħor nofsija. Alright. Dan ħajkun imtella fuq YouTube channel tagħna, ġifieri bniedem ifittex il-YouTube channel Knisja Evanġelika Trinità. Jista' jagħmel subscribe u jkun jaf kull wieħed li jitla'. Eżatt. Intellawh kull nhar ta' tlieta jekk ma jqala xejn u mbagħad ikun ixxerjat ukoll fuq il-paġna Facebook tagħna again bniedem ifittex Knisja Evanġelika Trinità fuq il-Facebook page u mbagħad jiġi xxerjat fuq dik il-link ovvjament ikun jista' jidħol ġo YouTube. Eżatt, kemm jiklik link u jara. Id-data tista' tinbidel imma dejjem ħajkun il-ġifieri fuq YouTube Knisja Evanġelika Trinità u ħajkun hemm anke ta' dik il-ġimgħa u anke ta' ġimgħat ta' qabel. Kunu għad-dispożizzjoni tas-semmija. Tajjeb jkun jistgħu jaraw minn time hekk. Mhux hekk. X'inhu l-messaġġ evanġeliku li tixtiequ taqsmu mal-Maltin? Ħannitrattaw diversi suġġetti, varjetà sħiħa ta' suġġetti, però qalbna kif għadlek bħala evanġeliċi aħna għandna l-bxara tajba. Il-bxara tajba li hija essenzjali għas-salvazzjoni. Wieħed jista' jitgħallem fuq ħafna affarijiet fil-Bibja, fuq l-Arka ta' Noè u fuq il-Tempju. Ora, tajjeb, importanti. Tifhem, imma jekk inti ma tafx l-Evanġelju. Tifhem. L-Evanġelju huwa dak li għamel differenza bejn telfin fl-infern u ħajja mimlija, rikka u feliċi malla tul l-eternità. Tifhem, il-Vanġelu insibuh preżentat matul it-Testament il-ġdid kollu, huwa mħabbar u profetizzat fit-Testament il-qadim. Pietru, per eżempju, għed minnom jgħid li Ġesu nnifsu refa dnubietna f'ġismu fuq il-għoda biex aħna mejtin għad-dnub nejxu għal-ħaq bil-ġrijiet tiegħu intom kontu fejja, għax intom kontu bħannax mitlufa, għad sejrat rietu memmolej tefa fuqu il-ħazen tagħna l-koll. Il-messaġġ tas-salvazzjoni. Reġġajna lura lejn ir-raj u s-sopristant ta' ruħna, Ġesu Kristu. Ġifieri l-Evanġelju fil-qalba tiegħu qiegħed l-ewwel jesponina, jikxifna bħala nies midimbin, nies ribellużi kontra Alla li ħaqna l-mewt. Il-ħlas tad-dnub u għall-mewt. Imma l-għotja tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla fih nientu oġbu il-jatina l-aħjar li kellu. Ġesu nnifsu. U li kien sinjur maħabba fina sar fqir, der fostna bħala bniedem, sar fqir, biex bil-faqar tiegħu għana nsiru sinjur. Ġifieri il-Ġesu matul il-ministeru tiegħu
meta waslet is-sija tiegħu ta' ħajtu fuq is-salib bitpattija għal dnubietna. Ġifieri min-nies ħatja iħabbibna malla. Jirrikonċiljana malla. Forsi pass li nistgħu nikkonsidraw bħala ġabra fil-qosor ta' xinu l-Evanġelju nsibu fil-Galatin kapitlu 3 vers 10 l-qudiem. Fejdilna li daw kollha li huma mill-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Jekk inti tipprova issir sewa malla bl-opri tal-liġi billi tobdi, billi tosserva r-regoli, m'intix qed tasal. Għaxawek jgħidlek u hija xokkanti. Jinsabu taħt saħta. Għattej li għaliex. Huwa miktub misħud kull minn ma jibqax fil-ħwejġ kollha miktubin fil-ktib tal-liġi biex jagħmilhom. Ġifieri Alla jekk inti ħadd għandu bil-dusija u l-ġustizzja tiegħek innifsek trid tobdi perfettament mit-tnissil tiegħek fil-ġuf sal-ħan nifsi tiegħu. Hija possibbli. U għalhekk il-bnedmin huma taħt is-saħta għaliex għax il-liġi tal-Alla kisruha. Issa xi ftit jew kisruha ta' gwal fatt. Issa jidher ċar il ħadd mu ġustifikat quddiem Alla bil-liġi għax il-ġust se jgħix bil-fidi. Xi ħaġa li Alla ddikjara minn kmieni lill-Abram, Abram meta emmen fih Alla ġustifikah. Alla għamlu sewwa miegħu. Alla beda issa jaħlu il-ħabib tiegħi. Tajjeb? Ġifieri il-ġust se jgħix bil-fidi. Imma il-liġi mhix ġejja mill-fidi. Il-liġi u l-fidi huma qishom żejt u ilma ma jitħaltux flimkien. Ma tistax inti, u dan huwa l-żball tal-Knisja Kattolika Rumana. Jiena il-katekizmu maħruġ fi żmien Ġwan Pawlu Tieni, rajtu studjajtu. U ħassra kif l-Evanġelju u ambigu biex ma nistograx ngħid ukoll huwa Evanġelu li mhu Evanġelu xejn. Għaliex għax għandek taħlita ta' fidi fi Kristu, partiċipazzjoni fis-sagramenti bħala neċessarja salvazzjoni u wkoll bil-mertu personali tiegħek. Xi ħaġa li Pawlu hawn qed jiġħadha l-liġi mhix ġejja mill-fidi. Għall-kuntrarju, min jagħmilhom se jgħix bihom. Okej, se tersa quddiem Alla bil-osservanza tal-liġi, ħadd tgħix bihom. Il-Bibja tikkundanna lil kulħadd. Alla għala il-kulħadd fid-diżubbidjenza biex ikollu ħnina minn kulħadd. Allura Pawlu kompli ipoġġi bħala it-tama tagħna hija li Kristu fdiena mis-saħta tal-liġi. Meta miet fuq is-salib u għajat Alla tiegħi għalfejn abbandonajta x'Kristu kien qiegħed jieħu il-peace u l-konsegwenza tad-dnubiet tal-fidili kollha tiegħu fuq nifsu. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Billi sar saħta għalina għax hu miktub misħud kull min huwa mdendel ma' siġġeru. Ġesu ħa s-saħta tagħna biex jagħtina l-barka tiegħu. Ġesu ħa l-ħmiġ tagħna biex inaddafna u jilbisna libsa bajda tal-ġustizzja u l-perfezzjoni tiegħu. Permettili l-Evanġelu huwa l-qofol tal-messaġġ tagħna sewwa f'daw il-podcast. Però s'intendi mhux l-uniku messaġġ tagħna. Ħajkonna ċans u opportunità li nittrattaw ma' suġġetti vari u nispjegaw dwar l-inkarnazzjoni, dwar veritajiet importanti, l-ġustifikazzjoni, is-santifikazzjoni ħatkellmu dwar it-talb. Per eżempju, ħanitkellmu dwar id-diffikultajiet, tentazzjonijiet, dwar l-affarijiet li bħala Kristjani wkoll nintaqgħu magħhom kif taqra l-Bibja, għajnuniet, dwar kif tistudja l-Bibja, ġifieri l-Evanġelu huwa l-qofol, però mhux l-unika messaġġ. Għandna ħafna suġġetti oħra li ħajkunu ta' interess ċertament għas-semmija li ħajkunu qegħdin isegwuna. Fil-fatt fuq li kont qed tajt Pastor kemm hija vera kelma ta' Ġwanni 4:6 meta qal jien it-triq, jien il-verità, jien il-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux minn għandi. Kif spjegajt tajjeb ħafna inti li tradizzjonijiet huma li nipprovu niżommu aħna l-xejn. Le ġifieri biex nagħmlu ċara l-Evanġell huwa depożitu imprezzabbli li għandha l-Knisja. Mingħajr il-Vanġelu l-Knisja mhix Knisja. Il-Knisja ssir klabb, ssir organizzazzjoni sejħa li trid. Il-Knisja hija Knisja il għaliex hija mibnija fuq l-istqarrija ta' Pietru. Int il-Kristu bin Alla. Tifhem, allura qegħdin narfu li Ġesu ta' Nażaret huwa
il-Messija imwiet u difatti mibgħut fid-dinja. Bħala huwa il-Messija huwa l-unzjonat tal-Alla, huwa dak maħtur minn Alla biex ikun il-ħaruf bla teba offrut bħala sakrifiċċju għal dnubietna, biex dnubietna jitneħħew darba dejjem. Mela, jekk jiġi semmiħu jistaqsi, għaliex għandi ninvesti nofsija kull ġimma biex nisma' l-podcast evangeliku? Xi twiġbu għal jekk ikun dik? Jiena naħseb fil-qosor jekk tisma', jekk tifhem, tiddixxerni, tifhem. Jekk titlob fuq dak li smajt u jekk tapplika tkun ħieni. Ċertament ħajtek ħad tinbidel u tinbidel għall-aħjar. Għalhekk valla pena tisma' podcast bħal dawn. Għandek direzzjoni. Nirringrazzjakom illi għajtu l-istadina minn qalbi in Greku Pastor Paul Mizzi u Joseph Farrugia illi ġejtu hawnhekk u tajtuna insight tajjeb minn xi se jkonsistu dawn il-podcast fejn temi differenti li se niddiskutu se jkunu assolutament meħudin skont il-kelma. Nirringrazzjalkom is-semmija li segwejtu dan il-podcast imbierek min jisma'. Nittama li ħassibuhom kif sibtu dan ta' interess kbir. Jalla ikunilkom tajnuna fil-ħajja tagħkom issa u anke bli ġejjin. Nsellmulkom u nirringrazzjakom dejjem Sidna Ġesu Kristu.